L-Unjoni Ewropea qed tħejji strateġija tal-gass naturali likwifikat LNG u l-ħażna tal-gass. Dan f'xieda tal-importanza li l-Unjoni Ewropea qiegħda tagħti lejn dan it-tip ta' gass li f'Delli Mara mistenni jibda jintuża l-ewwel darba aktar tard din is-sena. Fil-fatt f'tabella pubblikata mill-Kummissjoni Ewropea dwar l-2013 jirriżulta li Malta kienet fost żewġ pajjiżi biss fl-Unjoni Ewropea li ma kellhom ebda element ta' gass naturali fl-energy mix tagħha. Energy mix li l-Unjoni Ewropea qiegħda tqis bħala kruċjali fil-politika tal-enerġija tagħha. We believe that in the future LNG will play much more important part in the European LNG mix. Dan għax anke jekk l-Ewropa hija l-ikbar importatur tal-gass naturali fid-dinja, trid li dan is-sors ta' enerġija jingħata aktar importanza. U dan meta l-kapaċità komplessiva tal-Ewropa tal-importazzjoni tal-LNG hija sinifikanti, tant li bħalissa hija biżżejjed biex tissodisfa madwar 43% tad-domanda totali preżenti tal-gass. Madankollu għad hemm inugwaljanzi sinifikanti fir-rigward tal-aċċess għall-LNG fl-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni qiegħda tistabbilixxi strateġija tal-LNG li se tejjeb l-aċċess tal-Istati membri kollha għall-LNG bħala sors alternattiv tal-gass. Qalet l-Unjoni Ewropea. L-elementi ċentrali ta' din l-istrateġija huma li timbena l-infrastruttura strateġika biex jitlesta s-suq intern tal-enerġija u li jiġu identifikati il-proġetti meħtieġa biex tintemm id-dipendenza ta' xi stati membri fuq sors uniku. U għalhekk li l-Kummissjoni Ewropea hija kuntenta bil-proġett tal-gass f'Delli Mara. Bil-Viċi President tal-Kummissjoni jiddeskrivih bħala proġett eżempju. This is kind of a groundbreaking project which could serve, I believe, as a kind of blueprint from other projects because you are linking up, I would say, the several technologies together. Fl-istess ħin il-Gvern għaddej bl-istudji fuq il-possibilità ta' pipeline tal-gass li jaqgħad lil pajjiżna mal-Ewropa. Proġett li biex jimmaterjalizza jieħu aktar żmien, anka peress li fi żmien amministrazzjoni preċedenti ma natax l-importanza mistħoqqa.